L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżadora ta' Beauty ta' taslima għal xari, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Buzzka tan-Naxxar għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi ta' F-Living Channel nilqakom għal dan il-programm Il-Verità. Lillum il-ġurnata qiegħed jidħol ħafna fi djarkom għax ħafna nies qed iwaqfuni u qegħdin tkellmuni fuq il-programm, naqbdu diskussjoni wkoll fuq il-kelma talla fejn tarawni u qed nieħu gost ħafna. Nfakkarkom ukoll li għandi paġna fuq Facebook fejn jekk tridu tkunu tistgħu issaqsuni xi ħaġa fuq hemmhekk. Ma jimpurtax anke fil-messaġġi kif tħossukom intom, nixtieq li jkolli komunikazzjoni magħkom. Għal dan il-programm peress li ma jkunx live, ma nkunx nista' jiena ċempluli jew tkellmuni waqt il-programm u hekk ikun aħjar. Mela, ħanaddu għal filmat. Sibt filmat verament ħelu ta' raġel taf intom miex ngħaddu anke waqt li nkunu qed insuqu, bil-każu ħaniħu intikom eżempju jien. Inkun għaddejja bl-40 km fis-siegħa għax hekk hemm miktub mal-art u ssib nies minn wara jew jpaqulek u iktar joffenduk left, right and center. Xi kultant ikolli aptit jiena nieqaf inwaqqaf il-karozza. Ninżel minn hemm u nkellimhom u najjarhom. Imma l-mulej jżommni u dak il-ħin xorta jiena ngħid ħallihom, ħanitlob għalihom. Għax min jaf minn xi ikunu għaddejjin. Ma nistgħux niġġudikaw. Kull bniedem ikun għaddej minn sitwazzjonijiet. U min jaf dak il-ħin forsi jiena tellajthomlu. Issa ħallija li ma nkun qed nagħmel xejn ħażin, nkun qed nobdi l-liġi. Imma please, tiġġudikawx. U diġà għedtilkom anke fil-programmi ta' qabel, għax meta nippuntaw subajna jkollna tlieta oħra jħarsu lejna. Alla iva jiġġudikana. Għalhekk qed ninxandrilkom il-kelma tiegħu, ħalli nurikom mingħand Alla xi jrid mingħandkom u dan biex ma jkollkomx konsegwenzi. Għax Alla wkoll jgħidilna Ġesu, tinkwitawx. Tgħidu lilha jekk ikolli jiena t-tifla tiegħi marida jew qed tmut. Ma ninkwitax. Imma Alla jgħidilna hekk, ma naħsibx li huwa miġnun, Ġesu, mhux ma naħsibx anzi ninsab ċerta. Għaliex jekk ikollna l-fidi u nitolbu ifejjaq. Imma mingħajr fidi ma nagħmlu xejn. Irrid ikollna l-fidi. Araw dan il-filmat. U dan ir-raġel mbagħad se jiltaqa' ma' xi anġlu, naħseb anġlu kien vera cool, bin-nuċċali. Imma insomma, u jtieħ nuċċali ieħor. U kif jagħmel dan nuċċali u jilbsu. Jibda jara minn kull wieħed u waħda minn xiex ikunu għaddejjin daw il-bnedmin. Ġifieri ħudu naqra paċenzja kkalmaw u dak il-ħin ħudu naqra nnifs minn imneħirkom, ħorġuh minn ħalqkom. Jirrelaxjaw u jitolbu u ħallu lill-mulej jigwidakom. Araw.
kid, every time I'm pulling out, he's right there. Man, and someone needs to talk to his parents if they're ever at home. What is it with the traffic today? It's always, every day, this intersection's always crowded. I hate pulling out of here. Maybe some of these dumb roads. Oh, there's... Okay, so I'm not even here. Right. Great lady. The princess of parking. Oh, sure. Take the spot. Way to be considerate. Oh, are you kidding me? Unbelievable. Oh. Thank you, ma'am. Have a great day. It's about time. Let's see, what do I want? Yeah, could I add a cookie to that order? Yeah, no problem. Yeah, no problem, only guy in the world. I'm sure you need your cookies. The world, your oyster, and he's serving your cookies. Thanks, sir. Thank you so much. What can I get for you? Yeah, I'll have a tall decaf macchiato. Yeah, sure, no problem. $3.85. And it might take a few minutes here. We've got quite a line, obviously, and thanks for your patience. Great. Yeah, great. Great for me. Win it again. Unbelievable. What? What is... What is that? What in the world? What am I supposed to do? How can I do anything about that? Can I even help with that? I don't... Your coffee, sir. Oh. I can't take this anymore. I gotta get out of here. Hey, what? Sorry, so sorry. Hey, buddy, come here. Kieku jaħasra nkunu nafu miexi xikunu għaddejjien. Kieku l-ħajja tkun aħjar maħna maħniex Alla biss jista' jagħmelek. Dik kienet bħala talima, mhux għax jista' jkollna xi nuċċali u naraw xi jkunu għaddejjin in-nies. Għalhekk irridu noqogħdu attenti għax b'kelma ta' kuraġġ u anke bit-tbissima. Għadkom ma tafux kemm nistgħu nagħmlu ġid. Kieku tafu kemm iwaqfuni nies jgħidu li t-bissima tiegħek fil-isjent fejjaqna. Ma mhux għax it-bissima tiegħi, għax il-ferħ li għandi ġo fija huwa Ġesu stess li qed jidrasmetti għal ġo fikom l-imħabba tiegħu. Il-Bibbja ġibtu waħdejkom. Jiena waqt il-programm tiegħi ma noqgħodx intellalkom dak li nkun qiegħda naqra. Ħalli ma tidrawx għaż-żenin. Ħalli jiena nrawwimkom. Tiftħu dik il-Bibbja li forsi la fuq l-iskaffa u għadkom ma ftaħtuwix. Temnux dak li tisimgħu biss. Għalkemm il-kelma Alla tgħidlek. Min-naħa tidħol, min-naħa wkoll tisma' stereo tmur għal ġol moħħ
Mbagħad stalina jekk ma tinżilx ġol qalb. Mela, il-Bibja ħammorru naqra Mattew kapitlu 14. Mattew kapitlu 14. U sa ngħidilkom vers wieħed biss, wieħed ta' kapitlu 14 u vers 27. Da Ġesu qiegħed jitkellem. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom. Għamlu l-qalb. Jiena u tfisser ta' għajjem ġifieri jiena Alla ta' dik daqshekk qawwija ta' dawk iż-żewġ kelmiet. Tibżaw xejn. Amen. Jiena lija dil-post rajta filgħodu tefa' tat-tifla tiegħi Iżadora. U qed illami, qed ngħidilkom. Għax kelma Alla meta nobduha u nisimgħuha u ndaħluha ġo qalbna kif diġà għedtilkom, għadkom ma tafux il-ferħ li konna ġo fina u kemm taqawwina u ttina kuraġġ biex inkomplu il-ħajja ta' kuljum li mhijiex faċli. Le, mhijiex faċli. Għax minn dakinhar li Adam u Eva għamlu dnub, id-dinja steħtet u l-affarijiet ma baqgħux kif ħalqhom il-mulej għax ridna nkunu proud aħna. Alright, u rridu nkunu Allat. Dak li nieħdu meta nippruvaw u ma nżommu saqajna mal-art. Numiljaw ruħna x'meta numiljaw ruħna. Hekk kif jgħid Ġesu, dak iċkejken ikabru. Amen. U qed nisma' xi ħadd jgħid li Amen dejja. Ħan introduċilkom mal-mistidna tiegħi. Hello. Il-mistidna tiegħi hija Mary Claire. Mela Lombardi. Eżatt. U hija l-mara ta' Aldo li kellna il-ġimgħa l-oħra kellna studintu jiena bħala mistident tiegħi wkoll kien hawnhekk qed jagħti t-testimonjanza tiegħu. U hekk nixtiequ nisimgħu wkoll ta' kif sabek inti l-mulej kien diġà semmik lilek, imma smajna aktar min-naħa tiegħu. Eżatt. L-istorja tiegħek eżatti ma nafuwix. Mhux hekk. L-ewwel nett nilqawk u grazzi tal-li ġejt ukoll għax mill-ewwel qed li anke jien jekk trini niġi għall-programm mela li aħna dan huwa d-dover tagħna. Eżatt, li nservu lill-mulej għal ħadd ieħor. Ħalli dak li l-ferħ kif dejjem ngħid jiena l-ferħ dak li għandna ġo fina. Naqsmuh. Naqsmuh. Ma' ħadd ieħor, eżatt. Grazzi tal-istudentni wkoll għax huwa onur kif qed inti li nxandru l-Kristu. Nxandru l-Kristu. Dak huwa onur. Onur ħafna meta jkollok il-Kristu fik kif qed inti sabiħ illi meta tesperjenza l-Kristu ma tistax iżommu għalik. Allura ma tiġ tibża, din l-iskrittura verament sabiħa li qsamt la tibżawx. Jiena qiegħed miegħek jgħidlek il-mulej Ġesu u ma rridux nibżaw u nxandru u jtina s-saħħa. Eżatt. Il-ġimgħa l-oħra eżatt intqajtu ma' raġel tiegħi. Jiena eżatt kif ġejt inti Mary Claire u intqajt ma' Ġesu kontinni nfittxu qabel. Tista' tgħidilna fuq il-passat, it-trobbija tiegħek, il-familja, kemm intom aħwa, għax minn hemm tiskanta mbagħad kif iwassalna il-mulej. Aħna kienet trobbija sabiħa, nirringrazzja l-mulej dejjem. Qegħdin 5 aħwa, 4 bniet u tifel. U kienna trobbija tajba. Kenna ovvjament twilidna u Malta, so isu kull min twilidha u Malta Ruman Kattoliku, ġvera, ġveri isu ma kenniex dik l-għażla, però xorta ommi u missieri għalmuna il-biża Alla kif jafu huma, imma f'xorta ġifieri konna nitolbu qabel, taf kif konna qabel għalkemm qed tonqos dil ħaġa llum il-ġurnata xorta konna nitolbu qabel ma nieklu nintaqgħu bħala familja li llum saret diffiċli ħafna wkoll. Ġifieri kellna valuri sbieħ, tallimna valuri tajbin u tlajna tajjeb ħafna bil-grazzja tal-mulej. Però xorta konna mal-min xi ħaġa li ovvjament iżda kienet sfurzata fuqna, ngħidu hekk. Għamilna l-affarijiet li jagħmel kulħadd hawn Malta u ġvera l-praċett, il-griżma. Imbagħad isni ħrabt il-bot mill-mulej
tafx kif il-ħajja tibda tikber, tesperjenza il-ħbib jimpressjonawk. Jiena kelli karattru naqra misti meta kont żgħira. Allura il-ħbib kont nagħmilhom għall-lat tiegħi. Ġifieri jekk jagħmlu hekk. Jipproteġuk għalik. Kienu kont mistija, allura isni anke meta kont żgħira kont ftit bullied, allura mbagħad kif taqbad tgħid biex if you can't beat them, join them. Ħażin ħafna, ma pereżempju anke s-sigaretti battom ma' sħabi konna ħrabna mill-iskola u badna mpejpu. Insomma, ħafna vizzijiet oħra illi taqbad along the years meta tikber, ma tafx kif il-ħbib jagħmlu hekk u inti tagħmel l-istess. U mbagħad biż-żmien, insomma, intqajt ma' raġel tiegħi. Dak iż-żmien kelli 21 years. U bdejna noħorġu flimkien u ftit wara mort ngħix miegħu. Ġifieri il-ġenituri tiegħi ħaduha bi kbira ħafna u ovvjament għax għalkemm kif qedtlek kellhom valuri tajbin ma xtaqux illi jiena wara ftit żmien immur ngħix ma' dar raġel u bil-kemm nafu. Ftit xhur. Jiena ħassejt illi nafu dak iż-żmien ħassejtni tajba jinċerta mill-li qed nagħmel tafx kif meta tkun żgħira tagħmel ħafna affarijiet. U morna waħdek ta' ġifieri tussi. Mhux hekk. Imma titgħallem minn dawk l-esperjenzi. Illum il-ġurnata hekk ngħid il-mami u d-dadi ġifieri għallmuni affarijiet tajba għax ma xtaqux illi mmur ngħix miegħu. Insomma, huwa bdejna ngħixu flimkien u konna 8 years ngħixu flimkien sewwa. Sadattant testimonjanza ta' raġel tiegħi smajtuha ħarġna flimkien u kien producer tal-mużika, jiena kont DJ. Għax dak kollox ma nafix. Dak kollox li kien jagħmelu jiena kont naqra żatat allura rrid nidħol fli jagħmelu. Le mhux hekk flimkien. U l-mużika kienet toġobna ħafna tnejn li aħna allura bdejt indoq jiena hekk u mhux nagħmel il-mużika u kien jagħmel il-mużika. Jiena DJ, kont DJ, kienu jafuni bħala DJ Lady Bird. Kelli l-stage DJ Lady Bird. Insomma. Ma tantx naraw Lady Bird. Mhux hekk ma tantx tarhom. Imma insomma. Insomma, dik kienet il-isu l-alla tagħna ta' dak iż-żmien u l-mużika kienet number 1 għalina. Jiġifieri noħorġu nixxalaw, nieħdu pjaċir, fl-istess ħin xorta naħdmu, ma morna l-Indja mbagħad. L-Indja kienet esperjenza sabiħa, ovvjament morna l-antana kienet għal-mużika. Imma ntqajna ma' ħafna nies differenti, però hemmhekk isna rsaqna viċin il-mulej għax bdejna naraw il-glorja tiegħu fin-natura. Bdejna naraw il-ġmiel, dal-ġmiel ma jistax ikun inħoloq mix-xejn bdejna ngħidu. Hekk kif tgħid il-kelma x'imbagħad wara kif bdejna nsiru nafu l-mulej, bdejna nħossu dawk l-affarijiet qabel ma konna nafu il-mulej. Ilu jippreparanna. Jaħdem fina. Jkunu għadna żgħar ġifieri. Għax ikun jaf. Eżatt. Kif jgħid ukoll fis-salmi. Eżattament. Li hu sawwarna jaf anke kemm għandna xahar. Iktar milli nafu aħna lil nfusna. U vera. Insomma, bdejna naraw il-ġmiel u l-glorja tal-mulej fin-natura, tara dak in-natura eżotika, xtiela. Hekk ġmiel kbir, fost ovvjament ix-xalar tad-dinja u l-pjaċir li konna nieħdu tad-dinja li ma jagħti glorja l-mulej xejn. Il-parties hekk fl-Indja wkoll isiru kienu jkun hemm il-parties u hekk. Ovvjament konna doqna anke naqra droga u għax intqajna ma' ħafna nies li joħdu allura meta tagħmel dik it-tip ta' mużika qisek l-għan tagħha hija hekk. Jekk tmur il-parties sfortunatament mhux kulħadd tagħmel mhux qed niġġeneralizza, però l-maġġor parti hija li jkun hemm dik il-mużika u jkun hemm id-droga. Għadha sal-ġurnata tal-lum ovvjament dejjem hija problema kbira taż-żgħażagħ. Forsi qabel kienet nagħmluha naqra bil-moħħbi, issa saret isa tolleranti u hija
ma jimpurtax b'daqshekk. U l-valuri qegħdin jispiċċaw Qed jispiċċaw, allura vera. jinsek qed ikollhom dak il-vojt. Iż-żgħażagħ tal-lum komunikazzjoni il-ġenituri ma tihomx tort iridu jaħdmu. Mhux hekk? Komunikazzjoni ma tantx ikun hemm. Eżatt. Illum għandna it-tablets, il-mobiles, Eżatt, kulħadd fuqhom, m'hemmx komunikazzjoni. Anki biex meta tikol qabel konna f'kulħadd flimkien. Mhux hekk? U llum il-ġurnata min qiegħed hemm, min Spiċċat. qiegħed law, m'hemmx. Allura dak il-vojt u l-biċċa qed hawn. Iż-żgħażagħ tal-lum għandhom kollox kważi, Ija. nista' ngħid li huma mrobbijin sew. Ekku. Ħalli nkomplu nisimgħu din it-testimonjanza wara dawn ir-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqakom għat-tieni parti ta' dan il-programm li illum bħala mistiedna għandi lil Mary Claire Lombardi, il-mara ta' Aldo li kien il-ġimgħa l-oħra. U kif konna qegħdin ngħidu qabel illum iż-żgħażagħ tal-lum għalkemm għandhom kollox, tista' tgħid kollox da. Kollox u kollox jiswa ħafna flus. Imma dak il-fer xorta għandhom dak in-nuqqas. Allura, mingħajr ma trid meta jagħmluha mal-ħabib. U hekk jibdew jinfexxu fid-droga biex forsi jsibu għal dak il-moment u jħassa ma jafux il-ħsara li jkun. Eżatt. U jħassa biex jekk nitolbu l-Ġesu jiġi ġo fina dak huwa bxejn. Amen. U bxejn u jibqa' hemm għax hu Ġesu wedna li meta jiġi ġo fina ma jħallina qatt. Eżatt. U jibqa' hemm. Ħajja. Imma rridu nagħtu ħajjitna lilu. U ħanejdilkom ħita jimlikom u jimlikom. Għax inkredibbli, jiena dejjem ngħidilkom, imma ma nistax nistgħu ngħiduha, imma tridu tesperjenzawha intom. Għax inutli ngħidu aħna kemm niżiraw naqra dik iż-żerrija. Ma nistgħux nikkonvertukom aħna, għax aħna huwa Ġesu li jikkonvertikom imbagħad. U li mbagħad ikabbar dik iż-żerrija. Amen. Inkomplu bit-testimonjans, mela kont qed tgħidli kontu l-Indja u xek. U konna l-Indja u esperjenzajna kif qedlek il-droga. U kif qed inti tajjeb dak il-ħin ovvjament itik pjaċir imma mbagħad wara tħossu kar. Wara kif jgħaddu l-effetti tħossu kar. Tħossu kar, ma tħossokx tajba, tħossok maħmuġa, taf li qed tagħmel xi ħaġa ħażina. U anke psikoloġikament taffettwak għax imbagħad tiġi mistija isa l-ewwel ittik il-ħaj illi tħossok tajba ħafna, ma mbagħad tiġi totalment bil-kontra. Insomma biex ma nkomplu ħalli ma neħelux f'dik il-biċċa. Mbagħad insomma esperjenzajna l-Indja ġejna lura u bqajt infittex il-mulej għax rajt kif qedlek il-glorja tal-mulej fl-affarijiet sbieħ tiegħu fil-kwiekeb, fix-xemx, fil-qamar, il-ġmiel tiegħu dak l-artist perfett li ħoloq dan l-affarijiet tan żbieħ. Mela. Bil-forsi hemm artist kollox perfett. U bqajna dejna nfittxu ovvjament fl nafu aħna konna mmorru l-Knisja Rumana Kattolika ma isna ma ħassejniex ma stajniex inħossu. Dejjem tħossu xi ħaġa nieqsa. Nieqsa. Sa dan it-tant ovvjament kelli tfajla taħdem miegħi li kienet wilda mill-ġdid ukoll u kienet tkellimni fuq Ġesu. U mbagħad ftit wara oħti ta' tħajji tal-mulej ukoll u rajt bidla kbira f'oħti. Rajt bidla kbira ġifieri drassika qed bil-fors li ġrala xi ħaġa kbira u kienet ixxandar li wkoll il-kelma tal-mulej. Darba minnhom offrit li qalt li qed nagħmlu kors il-Knisja qalt li biex tispjegalek eżatt x'inhu Kristjaneżmu qalt li tittiġi u raġel tiegħi jinkoraġġini qalli ejja ħammorru qalli għax din hija xi ħaġa li qed infittxu u rriduha. U morna
actually jiena mort ir-raġel tiegħi ma kienx ġi. Għallejtek tgħidha inti. Ma kienx ġi, għax hu kien li inkoraġġini l-iktar, imma spiċċa ma ġiex, ma kienx il-mument ġusta li ħajnejdu hekk. U mortu vera bdejt inħoss dik il-puzzle tingħaqad. Dak li dejjem xtaqt. Li tkun taf, li tkun naf kollox mill-kelma tal-mulej ġifieri, mill-kelma Alla ġifieri, bdejt tagħmel sens. Fejn qabel ma kienx tagħmel sens, issa qed tagħmel sens. U xandru li l-kelma u aċċettajt il-Kristu, rittet issa mhux biss nemmen kif kont qabel għax jien minn dejjem kont nemmen illi hemm Ġesu, imma mhux biss li temmen tgħid il-kelma u vera. Trid temnu. Rid nimxi warajh issa, mhux biss nemnu imma rid nimxi warajh. U kif qed inti għalkemm diffiċli għax d-dinja tiġġieled kontrina, għandna ħafna affarijiet kontrina f'din il-ħajja, però skrittura li kienet immotivani ħafna, jiena nsamel kollox fi Kristu li jsaħħaħni u għadni sal-ġurnata tal-lum ngħid jiena nsamel kollox fi Kristu li jsaħħaħni, anke qabel ma ġejta u kont eċitata ħafna. Ħalli jitalmu Jiena nisamel kollox fi Kristu li jsaħħaħni u vera. Vera tista' tagħmel kollox fi Kristu li jsaħħek. U vera anke qabel ma ġejta u kont eċitata ħafna u taqbdek dik il-biża tal-bniedem. Fil-fatiku l-programm qalbit tibda ħirġa sakemm nibda nitolbu mbagħad daqshekk. Daqshekk għax imbagħad il-kliem jibda hija l-verità toħroġ waħedha għax dak li ħassejna hija l-verità ta' Kristu. Allura ma tistax tiġħadha u ma tistax titfixkel fiha, ħatoħroġ naturali. Eżatt. Mbagħad dejt nimxi wara Kristu, ovvjament kelli battalja kbira għax kelli raġel tiegħi għadu iħobb il-mużika, bida jara l-bidla fija, allura kienna ħafna ġlied bejnietna, bida jgħidli issa qed narak tinbidel, issa sirt isek soru, arak isek bela, kien jara dik il-bidla ta' Kristu għall-aħjar wara kollox, kon ngħidlu imma mhux aħjar qabel pereżempju kont noħroġ. U kien kifetlek l-alla tiegħu kienet il-mużika, allura kien jiena laqġu dik il-kamra u ma rridx joħroġ. Allura jiena rrid noħroġ għax kont għadni żgħira, kont noħroġ ma' ħabiba tiegħi. U kont nidħol ġieli anke fl-4 ta' filgħodu u ma kien jgħidli xejn. Konna noħorġu nieħdu pjaċir. Konna nieħdu pjaċir qed lu allura issa m'intix tirrealizza qed immur nagħti glorja l-mulej qed tara bidla sabiħa fija wara kollox m'għadniex nilbes kullat, m'għadniex nilbes qasir, qed nilbes diċenti, mhux aħjar. Kont ngħidlu u qisu għalkemm ma kienx jorini minn ġewwa ovvjament kien qed jara l-bidla. U il-mulej beda jaħdem fija bil-mod il-mod, pero xorta kelli ħafna battalji, għax eżatt kif tajt il-mulej, jekk ritt il-mulej f'ħajti, ħakmitni ċertu mistħija fuqi. Illi bdejt ngħid tara naqra x'affarijiet daw jiena jien hairdresser ukoll kont immur nagħmel programmi fuq it-television fuq ix-xahar, qed x'affarijiet daw kif daqqa waħda qed taħkimni dil-mistħija mela mmur fuq it-television nitkellem fuq ix-xahar inħossni tajba ħafna u mbagħad nxandar il-Kristu ħanistħi x'affarijiet daw. U bdejt nirrealizza li mhux tal-mulej di bdejt niġġielidha. Sa dan it-tant mbagħad ir-raġel tiegħi wkoll taħajtu l-mulej beda billi jgħid li nixtieq niġi u dak il-ħin qed tillallu. Kif jista' jkun? Ma jistax ikun din ħolma. Xittal kif qed jiena jinstema'. Eżatt. Tolbu lill-missier kif għallimna Ġesu. Lill-missier f'isem Ġesu. U għejdublu li tridu għax Alla jrid kull sempliċement kull ma jrid huwa relazzjoni. Kif nkellmuh, kif aħna qegħdin nitkellmu u aħna nippruvaw inwasslu din ix-xandra. L-istess ħaġa Alla. U Alla qiegħed kullimkien issa kunu fejn tkunu fil-qiegħ hemm fuq la ġemba. Kullimkien taqtawx qalbkom, jismakom. Jismakom għamlu l-kuraġġ u kellmuh. U għadkom ma tafux, mbagħad tibdew tindunaw kemm qiegħed jismakom bin-nies li jibda jibatilkom. Eżatt.
U ma tixtaq qalbek għax fil-bidu pereżempju jiena raġel tiegħi li kien dak iż-żmien il-boyfriend għax tinsix konna ngħixu Iva, ma importax. Bdejt ngħid kienet battalja kbira, l-ewwel nies irid nikkonvinċih biex issa niżżewġu għax kif eżatt ovvjament titpoġġi l-affarijiet sew quddiem il-mulej u quddiem il-bniedem. Aħna konna ngħixu flimkien, legalment jiena kont għadni single. Legalment, that's go. Ma kontx missewġa. Allura l-mulej jkun jixtieq li jpoġġi l-affarijiet sew. Kif suppost. Kienet battalja dik ukoll kif ħan nikkonvinċih imma kif qed inti bit-talb kollox possibbli. U kont mort ġifieri tlabna bħala knisja flimkien kif ħanejt ir-raġel tiegħi u kien miżewweġ qabel u ma xtaqx jiżżewweġ jerġa' allura kienet muntanja. That's go. Pero peress li bqajt U li ma persisti. t-textor tax forzi, għax min jizzewweġ biex jissepara, Mhux biex hekk, jiddivorzja. ma xtaqx. Mux hekk. ċajta biex inti tissepara, Ekku, għax ekku. bitċa xogħol ommi ma jkun hemm il-problemi, jkun hemm it-tfal. Jiena qed insemmi bħali per Eżatt. każu min mhix ċajta. Mhux hekk. Eżatt. Jiġifieri għax veru ma tkunx għaddejja sewa, allura dak li Eżatt. jkun jisu ma jkollux fiduċja, jisu jkun hemm Jibża. il-biża'. Imma bis-saħħa tal-mulej ma nibżawx. Eżatt, eżatt. U aċċetta. Mill-ewwel kienet faċli ħafna ġifieri, kif eżatt jiena, għax eżatt kif tkun obbedjenti għal mulej, aħna nibdew naqtaw qalbna ħafna fil-bidu. Tibda tgħid illallu kif ħan ikkonvinċih, kif ħan ikkonvinċi n-nisa madwari, u dan hu l-mulej, dan il-ġlied allura tibda tistaqsihom dawn l-affarijiet. Bdejt niġġieled ħafna ma' raġel tiegħi fil-bidu kien jgħid li tittażel issa, għażel jew lili jew il-mulej. U bidmuħ fajnejja u ngħidlu qalbi nħobbok ħafna ma l-mulej ħanażel. Tpoġġinix fil-punt illi nażel lilek għax ma nistax għalkemm inħobbok ħafna u kont lesta li nitlaq. Kif inti tobdi għalkemm hu diffiċli ħafna. Ġifieri I relate ma dawk in-nies għax jiġu ħafna nies li jaqtaw qalbhom ħabba dis-simpli raġuni jew ikollok persekuzzjoni mit-tfal jew persekuzzjoni mir-raġel u taqta' qalbek, taqtax qalbek kif eżatt inti tkun obbedjenti għall-mulej, il-mulej jiftaħlek it-toroq. Għax imbagħad jibda ġej, kollox iktar faċli għalkemm fil-bidu kif qedtlek kienet muntanja u ġlied u anke nsemmi ara jaqbadni l-Bartax kif eżatt tikkommetti lilek Nifsek għall-mulej. Ma rridx, jiena rrid il-mulej, jiġri x'jiġri, laqqas hekk nitlef kollox, irrid il-mulej. Kif eżatt inti tkun daqshekk obbedjent il-mulej jagħmellek naqra aktar l-affarijiet faċli u fil-fatt mort nitkellem ma' raġel tiegħi, aċċetta li niżżewġu, grazzi mulej, u ftit wara u stess ukoll taħajtu l-mulej niżel arkubtej mal-arħit id-darb. Dakinhar kienet ġurnata wara li tajt il-mulej, kienet it-tin li sbaħ ġurnata. Ħassejtni naħseb qed intir dak il-ħin bil-ferq. U irċevejt qawwa minn hemm mbagħad neħħejt il-mistħija dik il-mistħija li jetlek għax rajt il-miraklu kbir ta' raġel tiegħi li imbidel tant li niżel arkubtejh. Beda jikbi, beda jgħid kif nista l-mulej jaħfir li daqskemm jien ħażin, kif nista? Hekk irrid il-mulej li naslu f'dak il-punt illi aħna nħossuna ħażin ħafna, anke jien kont ħassejta li jiena kont inħossni maħmuda kif jista' jkun il-mulej jażinna. Kif? Imma Fil-fatt waqt l-mulej. il-programm semmejt ma nafx hekk tiegħu għax tant inkunu ngħidu ħafna. Dejjem infakkar dak li kien mislu fuq is-salib ħdejh. Eżatt. Li meta mbagħad induna x'u kien qiegħed jgħajru ftit qabel, ġifieri kien kriminali, dawk kienu l-iktar kriminali ta' li kienu jissalbu. Ġifieri ma mhux għax kulħadd mu tajjeb. Ħadd. Alla biss huwa tajjeb. Ġifieri tkun fejn tkun f'liema stat taqtawx qalbkom għax il-mulej se jaħfrilkom żgur. U għalhekk ġi fid-dinja, għalhekk ġi miet u ħadik il-kedda kollha, ma nafx nistax nispjega għax meta nibda naqra x'kumulazzjoni kont qed nipprova nagħmel translation ta' minn xi xadda Ġesu fuq is-salib tiegħu kienet qar minn dawk. Issa dak ma kellux ħtija, ma sab l-ebda ħtija Pilatu fih u ġifieri għalina dak. Kollox għalina, ġifieri ħadik il-battikata kollha biex aħna nistgħu nersqu lejn il-missier, nitolbuh maħfra
Amen. Oh, dak il-ħin stess jaffrinna l-passat, Mill-ewwel. jinħafet daqshekk, spiċċa mar. Dik li tfisser iridu nitwildu mill-ġdid. Eżatt. Dak, u minn dak il-ħin stess inti l-issir ta' Ġesu meta taċċettah. Daqshekk, paġna ġdida. Laqqas fil-ktib tiegħu il-passat ma jkun hemm. Eżatt. Jinsih jgħidilna. Daqshekk, insiru tiegħu. Daqshekk. Tiegħu. Kreazzjoni ġdida, Eżatt. il-qadim telaq u l-ġdid ġi u vera mill-ewwel tħossa. U tara f'dawk mhux biss tħossa imma tkun tidher anke minn barra dak li għandna fil-qalb ikun joħroġ. Tajjem jibdew Jibdew jinħallu. Jinħallu. U li jisbaħ ħaġa li hija rigal b'xejn. Eżatt. Hija b'xejn, il-mulej ta' inna b'xejn, ma rridux nagħmlu xejn. Ħalla salija u. Ħalla salija. U, għaxa u ħalla Eżatt, salija, bekk eżatt. issa hija għalina b'xejn. Eżatt, eżatt. Xi ġmiel, Imma aħna ma rridux naħdmu għalija. Ġifieri, ovvjament, imbagħad meta inti jkollok il-Kristu f'ħajtek, ovvja li ħadd tagħmel il-ġid, ovvja li timxi sew u timxi għall-aħjar, imma mhux aħna li ħadimna li salvazzjoni Ġesu Kristu għamilha għalina fuq Għawmi ma is-salib. jemmiex u jagħmel ħafna affarijiet tajba, ġifieri, imma Iżgur. għax il-biċċa edawn, din hija d-differenza. Għax mingħajr Kristu mingħajr id-dem tiegħu aħna ma nistgħux inkunu salvati. Eżatt. Dik, ikun Infallu. Għax jgħidulna mhux l-istess Alla l-oħrajn, le Alla wieħed hawn. Eżatt. Imma jekk inti ma temmix fi Kristu, Ekku. x'jagħmel għalik li huwa miet u rxoxta u inti ħadd irxoxta bħalu. Dik Eżatt. hija l-fidi, bil-fidi nsalvaw, mhux bl-opri tajba. Eżatt. Sittendi ħatibda tagħmel iktar, u anzi tibda tinduna differenza fik Ekku. għalkemm tkun tagħmel ħafna qabel jiġifieri xorta x'hawn min ikun qiegħed jagħmel ħafna tajjeb Iżgur, jiġifieri. iżgur, mela. Imma għalhekk għaliex aħna mhux bis-saħħa tagħna li mmorru l-ġenna, Amen. imma bis-saħħa ta' Ġesu. Kristu qala stess illi aħna Ġesu Kristu b'fommu stess qal illi permezz tiegħu aħna nistgħu insalvaw mhux Eżatt. aħna ngħidu għadin għax ħafna jgħidu le ġifieri intom biss tajni. Mhux intom u aħna daw kollha illi jpoġġu l-fidi fi Kristu Ġesu. Jimxi warajh kif qalinnaw u japplika l-Kristu f'ħajtu għax imbagħad aħna kif nitilqu minn dil-ħajja u mmorru qudiemu ħajara l-Kristu fina. Eżatt. Mhux ħajara iktar il-Marie Claire, imma jara l-Ġesu, jiena ħankun libsa lil-Ġesu. Allura hekk ħansalvaw. Eżatt. Għax aħna kif qed inti tajjeb illi ma nistgħu nagħmlu qatt biżejjed, infallu. Infallu Naqsu. maħniex den, lanqas li morru qudiem Alla. Eżatt, U maħniex din deni. il-biċċa qedaw għax forsi ma jifmuwix Ma jifmuwix, id-differenza għax qabel id-dnub ma kienx jinħafer qabel Ġesu miet, Eżatt. qabel kien jitat ta' dnub. Ekku. Fil-fatt kienu jmorru fi ħdan Abram, dawk li Eżatt. kienu imutu ir-ruħ tagħhom, dawk li ikunu diġà jemnu għax il-profeti kienu ilhom jgħidu li l-Messija ħajkonna l-Messija. Ekku. Għaw ħafna nis li anka l-lut stess għadhom ma jemnux li Ġesu huwa l-Messija. Eżatt. Imma tibża sa jasal moment li huma stess jibdaw ixandru li huwa l-Messija. Ekku. U nixtieq li dal-programm isir ukoll dwar l-aħħar ta' żminijiet għax ħanejdilkom dinja tbaqala ta' imma ħanaslu f'punt li sa jkun hawn New Heavens, Eżatt. swemit ġodda u New Earth. U hemmhekk fejn ħankunu aħna nimxu fit-triqat tad-der. Zbieħ. Dawk il-kuluri Tal-mulej. kollha żbieħ. Amen. U ħanejxu hemm għall-eternità miegħu. Laqas issa nimmaġina ħalkemm taf li kollox hawn miktub sa jkun hemm. Ma nistax nimmaġinaw. Bekk qed ngħidilkom jien, imma tajtkom naqra ħint ta' issa nagħmlilkom programm xi ġmiel jekk ma tagħtux ħajjitkom lil-mulej, sa titilfu. Għalfejn tridu tmorru l-infern. Dik hija choice tagħna. Eżatt. Għax l-infern l-ewwel nett inħalaq għall-anġeli li ma bdewx. Imma mbagħad il-bniedem għalmel id-dnub. Ekku. Jassa kieku Adam għallu aħfirli. Ma għallux hekk. Għallu mhux il-mara li batli. Pride. Eżatt, Oh, il-prajt u daqshekk. l-waqa tagħna. Kif Daqshekk. eżatt numiljaw lilna nfusna fil-fatt, hemmhekk tibda tara l-glorja tal-mulejju. Kif eżatt inti tumilja lilek U innifsek. ħaġa x'konna qegħdin inti semmejt li l-Aldo niżel arkub tejħ.
Meta nitolbu għal-kubtejna, għadkom ma tafu, tkunu fej tkunu ta' tkunu fej tkunu. Għadkom ma tafux il-qawwa tal-Ispirtu Santu dak il-ħin u kemm tkun qawwija u kemm tkunu viċin iktar tgħidu li imma x'differenza hemm jien ġieli ikun qiegħda nitlob Waqt is-suq, pereżempju. Kullimkien bil-qiegħda waqt li qegħdna kollox anke niknes. Kull ħin, eżatt. Għaxi kultant ġudani dari ngħidlu mulejjek jogħġbok ħieħar xi rid neħles. Kollox jgħod, imma meta aħna għax meta nkunu għall-kubtejna, aħna nkunu qed numiljaw vera lilna nfusna. U għadkom ma tafux il-kobor tal-mulej kemm tħossu. ħafna. Ħanaddu għal dawn ir-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Kemm inħobb ngħidha din, il-verità hi Kristu. U kif sa tsibu tkunu tafu l-verità, u narġa' nibqa' nirrepetilkom ta' mill-kelma tiegħu. U meta jkollkom il-Bibja jekk qegħdin tobduni, jiena kieku tafu kemm għandha noti ma nafx hekk ma jistax isibha, kieku tafu kemm għandha affarijiet u kuluri l-aħdar għal meta jkun hemm xi ħaġa tal-biża'. Il-blu meta għalina aħna d-disċipli tiegħu l-aħwa fi Kristu, ir-roża li għandha x'taqsam miegħi, roża pink. Mbagħad l-orange ta' Alla u l-isfar tal-ek fejn xi ħaġa li tiddi immens. Amen. Mill-kelma tiegħu. Hekk insibhom, allura meta nkun qiegħda nqalleb per-każu nkun għaddejja minn naf xi ħaġa kera jew hekk u niftaħ u ngħid tara di kemm għandha kuluri ħanaqra lilha. Jgħinukom ħafna dawn l-affarijiet. Iktar ma tħammġu l-Bibja, aktar ħadd itnatfu minn ġewwa. Amen. Fil-vera sens, hekk jgħidilna l-pastorji. Amen. U vera. U fuq nħobb, mhux għalija, nagħmel noti ġokti ieħorin. Għax hekk iktar insibhom malajr. U tiskanta jiena ma tallimx per-każu dik qiegħda kapitlu hekk ma nafhomx bl-amment jien, m'għandix dik l-abbiltà, kulħadd huwa differenti. Imma niftakar il-ġemp u li ma naħa qegħdin per-każu ngħid allura dejjem nfittex jekk dik rajta hemm baqgħet ġodda l-ġemp per-każu. Imma tiskanta l-mulej jaħdem kulħadd differenti għalkemm għax kulħadd għandu d-doni tagħna doni differenti aħna u daw id-doni nużawhom għall-glorja tiegħu anke dejjem inniżel jiena meta jiena tafu li jiena nħallem il-kantanti u hekk u dak li tani l-mulej naqsmu ma' ħadd ieħor imma meta jirbħuli l-istudenti tiegħi dejjem nagħmel for the glory of God. Amen. Ħalli nagħti glorja lilu. Dejjem. Vera ħossni gburija li jkunu fis-sens gburija mhux jiġifieri l ħaqċi x'imkien mhux dik. Inħoss gburija sodisfazzjon bihom. Imma inħossni da kollox għall-glorja tiegħu. Amen. Kollox. Għall-glorja tiegħu li nagħmlu. Inti kif inti wkoll bix-xogħol tiegħek. Ekku. Tiskanta, għax anki Żadora tgħidli xi kultant hekk titlob lill-Ispirtu Santu tiskanta l-kreazzjoni kif jibda jtija. Ħafna. F'kollox fit-talpu kif tgħid il-kelma li għandna nagħmlu kollox fit-talpu vera. Jgħinek ħafna u f'kollox jtik il-paċenzja, aħna nridu ħafna paċenzja f'xogħolna, nintaqgħu ma' ħafna nies differenti. Imma bil-grazzja tiegħu kollox possibbli vera jtik il-paċenzja, is-saħħa.
tismaħħom ukoll għax Tismaħħom. għax Mela. jafdaw magħna U wkoll jkollna dak ċans il-ħin. ukoll naqsmu l-om il-ferħ tagħna. Mela, Kif qed inti il-mulej. jgħidulek n-nies, jgħidulek aħ għandek xi ħaġa. Ma nafx x'inhi għandek dik xi ħaġa, ngħidilhom mhux jiena huwa Kristu li jgħix fija, U daqshekk li imbagħad jtini nibdew. l-paċi. U nibdew. Daqshekk, u imbagħad niftħuk. Eżatt. Kompli sis, mbagħad. Mbagħad insomma Aldo taħajtu l-mulej ukoll u flimkien bdejna nikbru sal-ġurnata tal-lum għal-glorja tal-mulej kif qed sabiħ inti. Imma flimkien bdejna nimxu għax imbagħad kienet iktar faċli, ovvjament. Illi immorru flimkien, iċ-ċerċ, infaħru l-mulej flimkien. Kienet naqra iktar faċli, imma għal dawk illi. Ja, grazzja minn Alla, Grazzja. Għax Ħafna mhux kbira. dejjem tista' tkun hekk. Ara. Mhux dejjem tkun hekk, eżatt. Allura ma tkunx faċli, imma il-mulej meta inti tibqa' hemm soda Ma jtikx iktar milli tiflaħ ukoll il-mulej. Le. Il-mulej ma jtikx iktar milli tiflaħ, ġifieri dik importanti u dejjem importanti li nuru l-Kristu fina, x'naħseb jiena dik għenet li jiena bqajt nippersisti mhux għax jiena ta' xien minn xejn. Il-mulej jaħdem Il-mulej ħallejt il-mulej jaħdem fija, illi bqajt nippersisti u nażel il-mulej. Fil-fatt fil-bidu l-Aldo ma kontx noqgħod inxandarlu l-Ġesu. Għax naf kif inhu. Kien kont inħallih u jara l-Ġesu fija. Apparti minn hekk kif qedlek kienet ħakkmitni dik il-mistħija fil-bidu li qedlek illi isni ma stajtx inxandar il-Ġesu. Kien hemm xi ħaġa ġo fi x-xitan ovvjament. Da żgur. Ma ridniex niftaħ ħalqi anka fil-Knisja. Kont niddejjaq nitlob. Mentri rrid nitlob imma kien hemm dik xi ħaġa li qed iżommni. Imma mbagħad kif eżatt ġifieri taħajtu l-mulej Aldo rajt U dik da dil-ħaġa mbagħad telqitlek għax int kont soda. il-qed. Kont soda fil-mulej u Għajt nippersisti. Niġġielet kontra daw l-affarijiet li kienu kontrina u vera għax il-kelma Kien ġralu Ġona meta baħatu biex ixandar. Ekku, mar in-naħa l-oħra. Mar in-naħa l-oħra x'ma rridx jgħidilhom lil dawk. Eżatt. U mbagħad titgħallem. ġralu. U wara taħsbu li l-istorja ta' Ġona mhijiex vera. Ġesu kolli semmijata dak il-kodba li huma spirati mill-mulej huma vera. Kollha. Huma vera. Mela, u Ġona għamel 3 ijiem Mar in-naħa l-oħra. Ma rridx. ġol-ħuta. Iżgur, mbagħad għamel 3 ijiem. Ħuta kbira miktub, big fish. Ġoħuta kbira. Għamel dawk 3 ijiem hemmhekk. Alla, mhux m'hemm xejn impossibbli. U daqshekk imbagħad kif hu. Hija possibbli għax ħuta kbira. Esaġerata, aħna forsi ma nimmaġinawiex imma milux morna Mexico. U qomt mal-baleni. Ix ġimil. U dak il-ħin jienu nom mal-balena kollox ma nafx jiġrilek xpali uħt imma jiena kull ma naddi minn ħajti jitilaw l-iskrittura u dak il-ħin ekket kemmu possibli tant ħassejt li nemlu ħdejd il-balena daqsiet. Possibli, tiftaħ ħalqa ċħin minnom kif inżilt nara ġejja bħalqa miftuħ kbir ħafna, kbar, aħna nemlu ħadeja. Stajt missa wkoll. Ma tistax tmissax huma fil-wild, ġifri in the middle of bizna l-Gulf of Mexico, bizna California, konna bejsema Wilma. Bejsema Wilma. U mejt ħadeja, u ġifri dak il-ħin ekket dejt nibza naqra u mbagħad titlu mulejjek u dal-ħin illi niġi għandek, illum ħatkun il-ġurnata li niġi għandek għax dil-balena jekk ittini daqqa b'demba titfan in-naħa l-oħra u l-mowt. Imma dak il-ħin ekket kemm possibbli, ara, kemm kbira jiena nemmlu ħdejja. U vera hija possibbli għax ġieli ġrat ġifieri mbagħad anke wara. Imma hekk għamilt jiena fil-bidu, nerġgħu immorru għat-testimonjanza, illi kont nistħin xandar anke l-sħabi bdejt niddejjaq ngħidilhom, imma mbagħad eżatt kif Aldo taħajtu l-mulej irċevejt qawwa, il-qawwa li titkellem dwar l-kelma talla. Illi tani dik is-saħħa x'inrajt isni miraklu jsir fir-raġel tiegħi, f'miraklu li jsir kollha kemm aħna. Iżgur, bdejt nitlob nxandar il-Kristu mingħajr mistħija ta' xejn.
irċevejt il-qawwa tal-Ispiritu Santu dakinhar. Għax ġifieri tgħidli x'ġifieri. Qabel kont aċċettajt il-Kristu bdejt nimxi warajh bl-ubbidjenza u ovvjament kont salvata, ma kif tgħid il-kelma, għax imbagħad bdejt naqra ovvja tibda taqra l-kelma u tibda tirrealizza x'ikun qed jiġrilek. Ma tkunx qed tirrealizza x'qed jiġrilek, fil-bidu inti tkun nofsu nofsok. Baby Christian. Tkun eżatt, tarbija. U anka moħħok ikun isu maqsum nofsi ritek, imma mbagħad irċevejt il-qawwa tal-Ispiritu Santu kienet iktar faċli għalija. Fil-fatt anke jien għamilt, fil-fatt kont ngħid hija mhux xorta mur qudiesa, jew mbagħad daqqa mur hemm u daqqa mur. Fil-bidu. Imma mbagħad wara tirrealizza. Imexxiku. Jien daħal l-Ispiritu Santu meta tammiet. Kontajt ħajti l-mulej qabel ġifieri, imma meta tammiet daqshekk. Irċevejt il-qawwa. Il-qawwa l-tieni. Ma jistax jieqaf sal-ġurnata tal-lum. U bis-saħħatek qegħdin nagħmlu dan il-programm jiena u inti flimkien ukoll għax kull darba, anke kull ġurnata hija grazzja minn Alla għax illum hawn u għada ma nafhomx hekk għalissa sa ngħixu saqada. Mhux hekk ma nafhomx. Daqs saru mwiet hekk xlumpum fej dak li jkun jobsol li sejjer ix-xogħol u daqshekk ħajspiċċa. Għalhekk irridu nkunu preparati u għalhekk irridu naħfru llum qabel għada. Issa. Għax jekk norqotu jiena l-għada fil-għodu nkun maħfirġ. Tiegħi ma jinħafirx. U dejjem ngħidilkom fuq il-maħfra, tħalluwix hemm il-maħfra mhijiex għal ħadd ieħor għax Alla biss jista' jaħfer id-nubiet. Ħadd m'għandu seta' meta naħfru għalina nfusna stess. Aħna ninħelsu. Vera. Ma jfissirx li għandek tmuru toħodlu bidejk dak li l-għadu tiegħek, anzi jekk jagħmellek il-ħsara, le. Le, farfar saqajk minnu m'għandikx xi tridhom l-edewwa. Min jagħmellek il-ħsara, ma jridniex inkunu naiv, imma ħallihom f'idejn Alla, aħfrulhom u naqshekk. Eżatt. Imma aħfru, please, għax inkella tagħna ma jkunux jistgħu jiġu maħfura. U anka kif tgħid? Tinħeles. Alla rwieħ, għax inkella tibdew tgħidu kif sa nimpattilu dik, tibdew issiru ndannati u jibda ġej il-mart fuqkom. Minix qed infisser li l-mart dejjem jiġi għax ma naħfrux. Ikun hemm ħafna konsegwenzi u ħanejdilkom ħaġa oħra, il-mart ma jibatux Alla. Aħna nġibu l-mart bidejna. Il-bniedem, il-gwerer, l-affarijiet għax jgħidu kif ħalli daw l-affarijiet. Imma aħna nkunu qed inġibuhom bid-dnub tagħna, bl-egoiżmu tagħna, il-kilba l-flus, il-kilba l-poter, il-kilba għal-affarijiet li huma tad-dinja li meta mmutu maħna ħanġorru xejn. Magħna ir-ruħ tagħna bissa sa nieħdu. Eżatt. Dik ir-ruħ ħadd ma jista' joqtolha. Lilna l-ġisem jista' iva xi ħadd joqtlu. Imma r-ruħ tagħna oqgħodu attenti. Għax ir-ruħ tista' tmur għall-eternità jew mal-mulej jew l-infern. U għadkom ma tafux kemm isemmi u jispjega Ġesu l-infern iktar mill-ġenna. Għax ma jridniex immorru hemm għalhekk ġie għalina u qal jiena ma ġejtx biex niġġudikakom, imma ġejt biex insalvakom. Għalkemm Alla iva jiġġudika. Il-ġudizzju ħajsir. U anke għal dawk li diġà jemmnu, għal dawk li ħajemnu fuq is-salib kien aħna nafu fejn sejri ma nista' niġu ġudikati daqshekk aħna tiegħu. Min jagħti ħajtu lill-Kristu? Hemm sejjer. Ħanarġa' ngħidilkom, mhux għax perfetti, għax kif qalet ukoll Mary Claire il-missier sa jara lil Ġesu finna u mhux lil Felicien Brinkat jew Mary Claire. Għax il-bqija m'għandix den. U il-kelma tina dik l-assigurazzjoni, għax għaw min jaħseb li aħna preżuntużi. Mentri mhux għax preżunzjoni, hija il-kelma tal-mulej li tina dak l-assigurazzjoni li aħna sejrin għandu. Hekk kif aħna naċċettaw il-Kristu f'ħajjitna, daqshekk għandna il-passaport. Ħansibu naqra Mark 6-16. Għax dik ħafifa, dik niftakara jien dik. Għax hemm vera qiegħda ċara u tonda. Mark 16:16. Ġesu dan qed jgħid
min jemmen u jitammet isalva. Mela, ġaqeda, min jemmen u jitammet. U diġa femtilkom, mux il-mamudija li salvana, hija il-fidi. Il-mamudija hija talba li inti dak il-ħin tkun qed turi lid-dinja u lix-xitan li aħna m'għadniex iktar tax-xitan. Amen. Imma sirna ta' Alla u Amen. li ta' Alla. Mela, min jemmen u jitammet, isalva. Dik, diġa, għada, sempliċi, memx fej jiddu. Eżatt. Iżda minn ma jemmenx, ikun ikkundannat. Stista tgħid Sempliċi. iktar, għax jgħidulek skont kif tinterpreta. Imma xemx tinterpreta. Xi ħassa ċara u tonda. Ekku. U hemm ħafna ta' ġifieri jgħid bil-fidi, hemm ħafna ġifieri skritturi. Imma din minn Ġesu minn fom Ġesu stess. Ġifieri m'hemmx fejn tmur iktar. M'hemmx tifhem iktar fiha. Ġifieri hemm assigurazzjoni għalhekk ngħid jiena li jiena sejra il-ġenna, jekk hu bata għalija. Ekku. Oh, miet, għalina, għalek miet għalina, għalek ġi, biex kull min jemmen fih salva. Amen. Halleluja. U aħna nemnu fih. Daqshekk. Jeddu salib ġewa, ma jfissirx li aħna perfetti, nisejħu għaddisin iva, Ekku. ma mux għax għanna xi raġġiera, le, għaddisin għax għanna ta' Kristu. Ek tfisser imqaddes tkun bniedem qed tgħix għal Kristu separat mill-affarijiet tad-dinja għalkemm aħna qegħdin ġod-dinja ngħixu naħdmu kollox. Nagħmluha man nies, anke nagħmluha ma' ħafna nies. Imma tiskanta. Imma poplu tiegħu. Iva, poplu tiegħu. Għaddisin. Eżatt, eżatt. Ekk fil-fatt kien jindirizza fil-bidu l-Apostlu Pawlu fil-bidu ta' kull ittra kien jgħidilhom qaddisin. Nitlobkom dejjem indirizzhom bħala qaddisin. Qaddisin jew ħubti jew qaddisin. Daqshekk, ġifieri aħna qaddisin. Qaddisin aħna li ngħixu hawnhekk minn hawn Eżatt. irridu insiru qaddisin mhux wara li mutu. Ekku. Xwara li mutu min imur il-ġenna. Qaddisa jkun żgur. Mhux hekk? Għax rid, għax kellu jkun qaddis hawnhekk. Ekku. Fid-dinja. Diki. Diġa wasalna kważi biex nagħlqu għall-lelu. Għat-tmiem. Iva, imma Malajja ħanaddu d-dilħin. Iva, ħanaddu għar-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Eżis telespettaturi wasalna l-aħħar parti ta' dal-programm baqalna ftit ieħor flimkien Kler. Sibt sa dan it-tant sibt skrittura jiena nixtieq li nmorru fuqha għax verament sabiħa. Jekk tmorru Ġuda, dan qiegħed kważi l-aħħar ktieb ta' qabel tal-aħħar, Ġuda qabel l-Apokalissi. Qiegħed Ġuda huwa wieħed minn ħut ta' Ġesu. Miktub ukoll. Mela Ġuda huwa ktieb wieħed m'hemmx jiġifieri kapitli wieħed biss. Vers 20 minn vers 20. Isimgħu kemm hija sabiħa u jekk tistgħu aqrawha. Iżda intom eżis ibnu lilkom infuskom fuq il-fidi l-aktar qaddisa tagħkom. Itolbu l-Ispirtu Santu. Żommu rwieħkom fl-imħabba ta' Alla. Stanew il-ħnina ta' Sidna Ġesu Kristu għal ħajja ta' dejjem. U ruħnina ma' dawk li għadhom fid-dubju kif qegħdin nagħmlu jiena u inti Mari Kler. Mela, aħna qegħdin nuru ħnina magħkom għax kif għedna qabel irridu inxandru l-Kristu għalikom ukoll
ħalli dan il-ferħ li għandna aħna ikolkom intom ukoll. Mela, u ruħnina ma dawk li għadhom fid-dubju, salvawhom u aħtfuhom min-nar, smajtu. Tix kombinazzjoni ta' ġiet konna waqt ir-reklami, ma nafx kif ġiet hekk. Għalikom il-mulej din irrid iwassalilkom. Mela, aħtfuhom min-nar. L-oħrajn ħellnu għalihom mera rridu nibqgħu naħtfu aħna. Nibqgħu inservu lill-mulej għalikom bil-biża' waqt li tiskerħu saħansitra il-libsa imċabsa ġisimhom. Ġifieri ma nistgħux aħna ngħidu kollox għaddej għax Alla waħanin mela għamlu li tridu. Le. Ma nistgħux nagħmlu li rridu. Mhux hekk. Irridu nimxu wara Ġesu. Amen. U tibżawx ta' il-ktajjen meta tagħtu lilkom infuskom lil Ġesu. Il-ktajjen jibda Waħidhom jinħelsu. u ma jfissirx li biex titgħammet dak il-ħin meta inti tkun tlabtu maħfra tkun abjad iktar mis-silġ anzi. Ikun inħafer kollox, ma jfissirx li inti hekk ċlumpum mela jekk inti qed tieħu drogi jista' jkun għax kien hemm min qabad uqa' tagħhom. Iva, qed jagħmlilna sinjal ir-raġel Aħna mill-ewwel mill-ewwel mela jdinna malajr. Aħna mill-ewwel eżatt kif ġifieri bil-ewwel dawk l-affarijiet u mbagħad ma ridnihomx. Tiskanta tibdew Mill-ewwel ma ridnihomx. Però mbagħad kellna battalji oħra kif qed inti mhux mill-ewwel ċertu affarijiet u kollox fl-istess ħin. Hemm ċertu affarijiet li mill-ewwel taqtaħħom bħal droga u dawk ix-xalar u l-ħruġ ma ridniex. Laqqas ridnieh hekk konna Kif tibdew taraw, kif jinfetħu l-għajnejn? Il-mulej isek ikollok velu u jwaqaħħulek. Verament tiftaħ għajnejk u tara ċertu affarijiet anke mill-mużika stess illi kien jipproduċi r-raġel tiegħi. Kont nara x-xitan fih, isu il-mużika demonika. Mużika demonika. Xem kanzunetti li huma żbies. Intendi skont it-tip. Aħna llum il-ġurnata qegħdin fil-praise and worship tal-mulej, id-don għadu hemm. Għadu hemm id-don, ġifieri faħru l-mulej. Xina biex minn marax il-programm, ħalli għaxina ikolli nipprova il-ħsieb tat-telespettatur li ma jkunx jaf, ma jkunx qed jgħaddi minn l-esperjenza, allura ma jkunx qiegħed jifhem eżatti. Is-sikkina tista' tuża tajjeb biex taqta' l-ħaxix, imma tista' toqtol biha. Il-mużika aħna konna qed nużawha l-ħażin allura kienet tinstema'. Però mbagħad eżatt kif tajna inkantaw ġifieri llum il-ġurnata għall-mulej, ir-raġel tiegħi jdoq id-drums qegħdin fil-praise and worship ġifieri nfaħħru l-mulej. Nisbaħ ħaġa. L-aktar ma namlu l-storbju, mbagħad fil-stess ħin, iktar ħajħu pjaċira, ġiħu l-storbju ta' ħafna. U għanċensi fuq għalih dak. Għalhekk ix-xitan jabodna, speċjalment lilna l-worship leaders, għax hu kien ifaħru, kellu l-ikbar office, kien worship leaderu. Allura issa ma jridniex għalli aħna ma nfaħruħx. Imma U iġibek il-ħelsin, anka lilna stess, jiena meta nkun dawn jew pereżempju anka l-ħanut il-praise and worship inħoss il-paċi u jkun hemm il-paċi kif eżatt inti tibda tkanta lil-mulej, tfaħħar il-mulej, tħossok libera hekk tkun dawn irrabjata. Faħħar il-mulej, jaqbad kanta leh, daqshekk tħossok jintfilek kollox, tħossok kollox. U jiena l-aktar fil-kant inkantant tongues bil-ilsna. Meta tkun kanzunetta li daħlet tant u tantek ġofija, ma nafx anka il-melodija, dak li nibda nikkomponi wkoll. Ma kunx naf. Dak il-ħin xi ġmiel. Tħossok libera. Dak qegħdin titilfu. Vera. Għatu ħajjitkom il-mulej sempliċi, kemm tgħidulu missier. Amen. Grazzi ta' Ġesu li battinna l-Ġesu. Nemnu li jumi talina. Amen. U li rxoxta. Għafrilna d-nubietna. U nitolbok tibatinna l-Ispirtu Santu. U morru ximkien fej taħsbu li imma tkunu ċerti li qed ixandru eżatti minn fuq il-kelma tal-Alla. Mek ngħidilkom ġibu il-Bibbja ħdejkom u ċċekkjaw intom stess. Ħalli taraw il-mulej xi jkun irid minn għandkom. U xi tridu tagħmlu tibżawx ta' jibatilkom nies ta' anki jekk dak
kbir il-mulej. ħafna. Kif batlilna, Ekku. ekku kol jibatlilkom. Vera, u jekk mbagħad inti tkompli tippersisti fih, scrittura wkoll li Min kienet jamela le, mistitni qabel ħafna. ma naddu għal-kanzunetta? Ġagbu kapitlu 4 vers 7. Mela, Hija sabiħa ħafna. Is-sottomettu dan ukoll, ruħkom iva, għal-mulej. għal-ġejdin ma lajja, anka. Is-sottometti ruħkom. Stenna, rrit insiba. Mela, Ġagbu ġagbu, kapitlu 4 vers 7. vers 7. Iva, anka tija jara ħib. Is-sottomettu ruħkom għal-mulej, iqfulu x-xitan u jaħrab minnkom, kemm importanti. Għax jekk inti tissottometti, ġifiri, ejja npoġġuha fi kliem ieħor, jekk inti ma tissottomettix lej il-mulej, huwa faċli li x-xitan jibqa' f'ħajtek u jittanta. Eżatt. Mhux għax aħna ma niġux it-tantati. Li ma naqgħux. Li taqa' fid-dnub Eżatt. mbagħad. U kif? Billi naqraw iktar il-kelma, kif nibda jiena naħraq, per eżempju, ma tafx kif il-ħajja biżi, hekk kif jiena ma tantx naqatta ħin mal-mulej, sal-ġurnata tal-lum. Nibda nħossni iktar faċli li nirrabja, iktar faċli forsi li Vera. taqbiżli. Hekk kif jiena nerġa' nersaq lej il-mulej, iktar tiġi faċli għalija biex nfaħħar il-mulej iktar jaħdem fik. Kif Għax inti il-kelma hija ħajja tissottometti? dik, dak huwa ktieb li ma jispiċċa għad mhux Ekku. bħal kodba minn dawk l-ħoxni li kollhom Eżatt. l-università. Amen. Dawk jispiċċaw minn hemm u minn hawn. Il-ħin Jispiċċaw mal-mulej imma u dan le, l-meditazzjoni. għax il-kelma tiegħu hija ħajja. Amen. Amen. U wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm. Kemm ħadd gost Grazzi Mary Claire ħafna. kif dejjem nieħu pjaċir ukoll Ħafna, ħafna. għax meta nisimgħu dawn it-testimonjanzi nintlew bil-fer. Amen. U nindunaw li aħna bħal ħaddieħor ngħaddu mill-affarijiet li niżbaljaw, Ekku. li konna il-problemi tagħna, li nkunu mkissrin ukoll bl-affarijiet. Ġifieri aħna bħalkom qegħdin ġo din id-dinja ngħaddu imma bis-saħħa tal-mulej daw l-affarijiet nelbuhom. Amen. U nejxu fil-ferħ tiegħu. Eżatt, Kunu liberi. eżatt. Amen. Ħan ispiċċa b'kanzunetta llum differenti. Kont għamilt dan il-video meta ħriġ dal-album 8 snin ilu. U fil-fatt din il-kanzunetta tibda bit-tfal, u tfal huma ħafna importanti għal Alla. Fil-fatt Ġesu qalilna rridu nkunu bħal tfal biex nidħlu fis-saltna tal-mulej. Xi tfisser rridu nkunu innoċenti. Issa innoċenti ma nistgħux inkunu, imma permezz ta' Kristu Amen. iwassalna għat-triq tiegħu. Amen. Fil-fatt dan ilu, fil-fatt tarawni bit-tarbija kienet it-tifel Iżadora. Praise the L-ewwel wieħed fil-fatt illum il-ġurnata għandu 8 snin u kiber għadda żmien u nirringrazzjaw il-mulej ta' dawn is-snin kollha tal-omo li jtina. Amen. Din jisimha No One Else Will Do. U biss Jesus I Love You. Amen. Nisimgħuha ħajkun hemm studenti tiegħi li lum il-ġurnata naħseb għandhom anke xi boyfriend minn dawk li hemm hemmhekk fil-bidu ta' dan il-video. Hemm jien inkantaw hemm ukoll it-tfal tiegħi Iżadora u Kyle qed ikantaw lillum il-ġurnata kibru wkoll u f'sintendi Iżadora minn dak iż-żmien kellha żewġ tfal oħra u Kyle illum il-ġurnata kiber u mhux qiegħed iqsar midni imma qabiżni sew. Ħanħallikom din il-kanzunetta nispera li toġobkom ukoll u nispera li l-paċi tal-mulej jitnissel dik il-qalb tagħkom permezz tal-kelma tiegħu u permezz tal-Ispiritu Santu. Inselmulkom. Jesus, I love you. No one else will do. I want to be with you to praise your name.
lift your name. Lord, your ways are higher, your holiness I desire. Baptize me with your fire as I praise your name. Praise your name. We praise your name. You are always the same, and we praise your name. Praise your name. We praise your name. You are always the same, and we praise your name. Jesus, I love you. I love you, Jesus. No one else will do. I want to be with you.